Il-kap nazzjonalista Bernard Grech iddikjara li ma jafx minu Emanuel J. Gallia, missier is-sieħba tal-kollega tiegħu Adrian Delija, wara li għal aktar minn darba dan attakkaħ pubblikament u qal li m'għandux viżjoni u li mhuwiex mexxej li jista' jispira. Fil-fatt il-ħadd li għadda fil-Malta Independent Gallia li hu magħruf sew bħala attivist fawdex, qal li Bernard Grech reġa' offra ħafna wedi superfiċjali u mingħajr pjan fosthom għall-Gżira Awċija fil-waqt li ma offrix soluzzjonijiet. Tant li skont Gallia l-kap nazzjonalista wara biċċar li ħsibu biss biex joffri idejat li mhumiex fattibbli u diskors vag biex jipprova biss jintoġob fi kliem sempliċi populista. Però mistoqsi dwar dan minn ġurnalista ta' dan l-istazzjon Grech qal li lanqas biss jaf minnu Gallia li attakkaħ u lanqas ra l-artiklu. Inti tħoss li kien ġust miegħek Emanuel Gallia fuq li qal dwarek fuq il-Malta Independent? Emanuel Gallia minnu? Missier il-partner ta' Adrian Delija huwa qal li inti m'intix mexxej li tispira. Fuq il-Malta Independent f'artiklu tal-ħadd. Ma rajtix ta'. Mifxul u skomdu għall-aħħar, Grech milli jidher nesa li l-avveniment li kellu ftit qabel kien wieħed pubbliku kemm fuq it-televiżjoni u anke n-nies tal-midja. Dan kif waqt l-attività fil-Parlament kien hemm anke preżenti l-midja tal-Partit Nazzjonalista stess. Imma jħaffef jipprovi jiżgiċċa l-mistoqsijiet u jfittex jidħol fil-karozza, għallina li din l-attività kienet waħda privata biex ma ħallinix nistaqsuh aktar mistoqsijiet. Għandi mistoqsi oħrek ma jimpurtax. Taħrab il-ġurnalisti? Le, ta' imma kellna attività privata.